F'dawn l-aħħar 3 snin ġew approvati aktar minn 1600 stairlift. Madwar 54 minnhom ġew approvati din is-sena, jiġifieri medja ta' aktar minn applikazzjoni kuljum. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodriguez spjega li sa mill-bidu tal-iskema fl-2012 ġew approvati kważi 3000 applikazzjoni b'investiment li ammonta għal 18 miljun euro. L-Istat mhux ser jixxaħħaħ mal-bżonn li anke jiġu installati diversi stairlift fir-residenzi privati. Fatt is-sena li għaddiet installajna madwar 700 stairlift f'residenzi privati biex ħafna mill-anzjani jew kellha persuni b'diżabilità li għandhom problemi ta' mobilità jibqgħu jgħixu hemmhekk. Din ir-rata ħadd tkompli tiżdied. U allura l-iskema bħal din li l-Gvern jagħtik sa 7,000 euro. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Matthew Zerafa spjega li din mhix l-unika skema li toffri din ix-xorta ta' għajnuna. Fosthom massimu ta' 5,400 euro biex titjib l-aċċessibilità fil-kmamar tal-banju u massimu ta' 3,000 euro għal tamir infassal biex jgħin lin-nies li għandhom diffikultà biex jimxu. Ħaġa oħra li qegħdin nagħmlu wkoll hija l-installazzjoni ta' lifts mek imbagħad hija xi ħaġa aktar fi blokkok tal-Gvern fejn din is-sena biss installajna madwar 30 lift u li statlajna l-rata ta' installazzjoni ta' lift kull 15. Xorta maħniex kuntenti u għadna qegħdin nisperaw li ntejbu din ir-rata biex intellawha b'mod iktar konsiderevoli. Tem jgħid li b'dawn l-inizjattivi aċċessibbli fuq is-sit tal-awtorità in-nies qed jibqgħu jgħixu b'dinjità u indipendenza fil-komunitajiet li trabbew fihom.